Raġel ta' 36 sena jinstab mejjet hawnhekk f'din id-dar li tidher warajja tal-bib bil-lewn kannella. Id-dar tinsab fi triq Rudarġan il-Gżira aktarx li r-raġel miet kawża ta' overdose. Alvin Xkembri magħruf ma' sħabu bil-laqam ta' Maus instab mejjed f'din ir-residenza numru 429 għal ħabta tal-11 tal-ġimgħa filgħodu. Mal il-pulizija waslu fuq il-post, ir-raġel kien diġà mejjed b'tabib iċċertifikah mejjed fuq il-post. It-teorija li qed jimxu fuq għall-pulizija hija li dan kien każ ta' overdose. Madankollu xorta trid issir awtopsja fuq il-katavru tar-raġel biex tiġi stabbilita l-kawża eżatta li waslet għall-mewt tiegħu. One News huwa infurmat li kien wara li omm ir-raġel pruvat iċċempillu u dan ma rrispondix li qamu suspetti li seta' ġralu xi ħaġa. Ħabib tal-familja li l-ġimgħa filgħodu mar jiċċekkja sab li r-raġel mejjed fir-residenza eżattament fuq is-sodda. Possibilità kbira li dan kien ilu mejjed mill-lejl. Ħdejn ir-raġel kien hemm affarijiet relatati mat-teħid ta' droga. Bir-raġel fis-sjat ta' qabel kien għadu kif abbuża mid-droga aktarx kokaina. Il-katavru tar-raġel tneħħa mill-post satejn wara li l-pulizija rċevet ir-rapport sakemm il-pulizija tal-forensika għamlu l-istħarriġ neċessarju fir-residenza. Il-katavru tar-raġel ittieħed bil-ħers tal-pulizija lejn il-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei biex eventwalment issiru l-awtopsja. Fuq dan il-każ il-Maġistrat Joseph Apa Bologna qed imexxi inkjesta. Qabel dan il-każ ir-raġel kien magħruf sew mal-pulizija fuq abbuż u traffikar ta' droga. F'Mejju tal-2002 Alvin Xkembri kien instab ħati bil-possess ta' droga eroina u li traffika id-droga fi frar ta' sena qabel. Sena wara, f'Mejju tal-2003 intbagħat sentejn ħabs mill-ġdid fuq traffikar ta' eroina li għamel waqt u qabel is-sena 2000.